Insemmilkom jiena Marjele u llum se naqra dan il-ktieb L-avventuri tal-istaġuni. Il-kitba ta' Marisa Borg u Jessica Mallija u d-disinji ta' Svetlana Magro. Ija li naqraw dan il-ktieb flimkien. Xandru u Nina kienu joqogħdu man-nanna Anna. Meta n-nanna marret tixtri qaltilhom: "Oqgħodu ftit man-nannu Leli, dal-waqt niġi. Ħammur nixtri minn Luigi tal-merċa. Sakemm nilħaq niġi kunu lesti, ħalli mmorru l-bandli." U Xandru u Nina telgħu fil-kamra tagħhom biex ibidlu l-wejjeġ. F'daqqa waħda, meta fetħu l-gwardarobba, raw bieb żgħir li qatt ma kienu ntebħu bih qabel, minnu kien ħireġ id-dawl. Xandru dawar iċ-ċavetta bis-saħħa. "Ajma qed weġġani!" qalet ċetta ċ-ċavetta. Xandru u Nina nqatgħu mill-art bil-qata li ħadu. Xandru u Nina qalu: "Ent kif qed titkellem? Mela ċwievet jitkellmu?" "Jien ċetta, iċ-ċavetta maġika tal-istaġuni. Jekk tridu, jien nista' noħodkom dawra mal-4 staġuni. Biex tiftu l-bieb tridu tgħidu: Infetaħ, infetaħ, ja bieb tal-istaġuni, kollu kien kejja u bla raġuni." Xandru u Nina qalu: "Infetaħ, infetaħ, ja bieb tal-istaġuni, kollu kien kejja u bla raġuni." U qudiemhom raw 1, 2, 3, 4 bibien żgħar. Iddeċidew li jiftħu l-ewwel bieb, il-bieb l-aħdar. Nina qalet: "Ara kemm hawn vjuri sbieħ kollha kuluri." U Xandru qal: "X'raħad fuq hawn, qiegħda x-xumma. Dak minnu dak li qiegħed iħares lejna." Nina qaltlu li kien donnu riesaq lejhom. "Jintitu l-asfur, nista' ngħidkom ittiru fl-istaġun tar-rebbija billi nagħtikom parġwina speċjali." Nina u Xandru staġbu bi kliemu staqsewh x'irridu nagħmlu biex intiru. Titu l-asfur qalilhom biex jirrepetu warajh: "Titu, Titu, ħudna miegħek u l-fuq intiru." Nina u Xandru taru ma' Titu l-asfur sakemm wassalhom sal-bieb l-ikħal. Meta waslu ħdejn il-bieb l-ikħal, ċetta ċ-ċavetta qalet: "Infetaħ, infetaħ, ja bieb tal-istaġuni, kollu kien kejja u bla raġuni." U Xandru u Nina hekk għamlu x'in infetaħ il-bieb raw baħar ikħal nir u xemx ħamra ġamar tiżreġ. Min jaf kemm ħassew sħana. Fil-bogħod bdew jaraw lil xi ħadd risaq lejhom minn ġol baħar. Nina staqsiet: "Dik mini?" "Isa sirena, hemm x'għandha jleq f'idejha?" staqsiha fil-pront Xandru. "Jiena Sina s-sirena, tridu tiġu tgħumu miegħi. Biex tgħumu miegħi fl-istaġun tas-sajf tridu tilbsu din il-malja speċjali." U Nina u Xandru libsu l-malja speċjali u marru jgħumu ma' Sina s-sirena. Din laqqathom mal-bieb tagħha: Ġinu l-Granċ, Rita l-Qarnita u Stella l-istilla tal-baħar. Imbagħad Sina waslithom saħdejn il-bieb l-oranġo. ċetta ċ-ċavetta qaltilhom: "Biex tiftħu l-bieb l-oranġo tridu tgħidu: Infetaħ, infetaħ, ja bieb tal-istaġuni, kollu kien kejja u bla raġuni." U kif il-bieb infetaħ sabu ruhom ġew mażġar, dan hu l-mażġar. Is-sewx titfal staġbu bil-weraq kull lewn imxerred ma' kull imkien. Fid-daqqa u l-ħin feġ qudiemhom anfut xkejkel. "Jiena nifu l-anfut li noħosib il-mażġar, tridu tiġu dawra miegħi għal bil-weraq u l-frijej." Xandru u Nina aċċettaw l-istedina u telqu jduru ma' Nifu. Nifu qalilhom: "Tafu għalfejn hawn dan il-weraq kollu kuluri differenti?" "Għaliex?" staqsew Xandru u Nina. U Nifu qalilhom: "Dan hu l-istaġun tal-ħarifa, meta l-weraq jinxef ibidel il-kulur u jaqa' mis-siġar, biex bekk is-siġar itellgħu weraq ġdid." Minn hemm Nifu wassalhom ħdejn il-bieb l-abjad.
Iċ-ċavetta għadilhom li biex jiftħu l-bib l-abjad rridu jgħidu. Imma issa Xandru u Nina kienu jafu x'iridu jgħidu naħseb anke intom tridx ngħidluha flimkien. Infetaħ, ja bib tal-istaġuni, kollu kien kejja u bla raġuni. Kif fetħu dan il-bib dik niżla ħafna xita? Xandru u Nina qalu, issa, x'se nagħmlu? M'għandniex umbrella u lanqas inċirata? Fil-pront tfaċċa Xubu il-bebbuxu u tom umbrella biex ma jkomplux jixxarbu. Xubu qalilhom li kienu qegħdin fl-istaġun tax-xitwa meta tagħmel ħafna xita, ksieħ, beraq u sajjetti. Hemm minnhom Xubu waqaf jitkellem. Qed tisimgħu bħali, xi ħadd qisu qiegħed isejħilkom. Trinna Nanna, qalet Nina, aħjar naħsbu biex immorru lura lejn id-dar. Xandru staqsa kif kienu se jsibu triq lura lejn id-dar. U Xubu l-bebbuxu qalilhom, tinkwetaw xejn, jien nafa triq. Issa inwassalkom jien sal-ewwel bieb. X'ħin waslu ħdejn ċetta ċavetta għaltilhom, issa li ltqajtu mal-ħbieb tal-erba' staġuni meta tridu ejjew żuruni biex tferħuni. Tinsewx tgħidu l-kliem maġiku? Infetaħ, ja bieb tal-istaġuni, kollu kien kejja u bla raġuni. Xandru u Nina irringrazzjaw lil ċetta ċ-ċavetta u ċ-ċavetta sparixxiet bla ma jafu kif. Nina u Xandru spiċċaw mill-ġdid fil-kamra tagħhom. Nanna telet fil-kamra ta' tfal u qaltilhom, intom x'qegħdin tagħmlu fil-gwardarobba? Xandru u Nina qalu lil Nanna li kienu ltaqgħu ma' ċetta ċavetta u li din laqgħethom mal-bib tagħha l-istaġuni. Fuq min qegħdin titkellmu? Staqsiet in-Nanna. Xandru u Nina weġbuha, Titu l-asfur il-ħabib tal-rebbija, Sina s-sirena il-ħabiba tas-sajf, Nifu il-qanfut il-ħabib tal-ħarifa u Xubu il-bebbuxu il-ħabib tax-xitwa. In-Nanna titħaq, Xandru u Nina ma qalu xejn imma jemżu lil xulxin. Minn dakinhar il-qudiem kull meta Nanna Anna toħroġ huma bdew jieħdu gost imorru jżuru l-ħbieb tagħhom tal-istaġuni. Tar-rebbija, tas-sajf, tal-ħarifa u tax-xitwa. Intom liema karattri li żjed jogħġbukom? Il-favorit tiegħi kien Nifu u l-qanfut. Fakkarni l-qanfut f'karattru jismu Xummiemu ukoll kien qanfut u dan kellu missjoni li jieħu ħsieb l-ambjent ta' madwarna. Naħseb ta' min nagħmlu bħalu u vera. Issa, tridx nagħmlu qanfut bil-karti.
Grazzi tal-li segwejtuna l-lum u tal-li smajtu l-istorja nittama li ħadtu pjaċir. Narakom darbohra, saħħa! Ġiet ix-xitwa bil-art u l-ħlejja staħbew fl-art wara r-raqda ta' xi siġar tal-waqt irġa' jibda l-wart. Ġiet ix-xitwa bil-art u l-ħlejja staħbew fl-art wara r-raqda ta' xi siġar tal-waqt irġa' jibda l-wart. Is-sar kien jaħdem lejl u nar biex issa tiksir fix-xita fir-riħ hemm ġew jistennu jsib mistriq. Ġiet ix-xitwa beda l-part u l-ħlejja staħbew fl-art wara r-raqda ta' xi siġar dalwaqt irġa' jibda l-wart. Il-versi raqat raqda twila il-qanfut ma jistaħbaw kol is-siġar ta' tut tal-għeni ta' ejru biex jorqdu dawn il-kol. Ġiet ix-xitwa beda l-part u l-ħlejja staħbew fl-art wara r-raqda ta' xi siġar dalwaqt irġa' jibda l-wart. Il-bebbux malli ħaslim xarrab għam biex inaqqar weraq sbieħ u bisma ħejjix għal-raqda jifrix iżda għal-jikol minnu fih. Ġiet ix-xitwa beda l-part u l-ħlejja staħbew fl-art wara r-raqda ta' xi siġar dalwaqt irġa' jibda l-wart. Ġiet ix-xitwa beda l-part u l-ħlejja staħbew fl-art wara r-raqda ta' xi siġar dalwaqt irġa' jibda